Sport Malta ser tgawdi minn investiment rekord ta' 5 miljun euro mill-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali. Il-fondi ser imorru għat-tħejjija teknika tal-atleti Maltin għall-logħob tal-pajjiżi ż-żgħar fl-2023. Dan ġie mħabbar f'konferenza Ninvestu Fl-Atleti fejn ġie ffirmat il-ftehim bejn l-entitajiet Sport Malta u l-NDSF. L-investiment minn fondi tal-programm ta' residenza huwa mmirat biex l-atleti Maltin joffru prestazzjoni denja għal pajjiżna. Ser ikun qed jorganizza l-logħob tal-pajjiżi iż-żgħar. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Grima ddeskriva l-fatt li Malta se tilqa l-logħob tal-pajjiżi iż-żgħar u llum qed isir dan l-investiment bħala xi ħaġa sabiħa. Grima tenna kemm huwa importanti li l-investiment mhux biss isir fil-faċilitajiet iżda għandu jsir ukoll fl-atleti b'mod dirett. Illum huwa jum storiku għas-settur sportiv ġew pajjiżna fejn l-ewwel darba għandek il-Gvern illi b'mod tanġibbli qiegħed jinvesti direttament fl-atleti tagħna. Qed naraw is-somma ta' 5 miljun euro illi qegħdin jiġu investiti b'mod dirett fil-preparazzjoni teknika tal-isportivi tagħna. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaċ-ċittadinanza u l-komunitajiet Alex Muscat spjega kif dan il-fond għandu fih 70% tal-programm ta' residenza. U l-ġid ġenerat f'dan il-programm qed jissarraf f'investiment fiż-żgħażagħ Maltin u Għawċin. Illum ħabbarna investiment mill-NDSF li huwa dak il-Fond Nazzjonali li fih warrabna 70% tal-introjtu kollu li minn dak li kien qabel iċ-ċittadinanza b'investiment, illum ir-residenza b'investiment dirett fl-atleti tagħna ta' 5 miljun euro. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar saħaq li dan l-investiment li qed isir qabel il-logħob huwa importanti ħalli l-atleti Maltin ikollhom aktar mezzi biex iħejju aktar irwieħhom f'kompetizzjonijiet bħal dawn. Qal ukoll li l-għan ta' Sport Malta huwa li tkabbar u tejjeb il-faċilitajiet biex titjib il-kwalità tal-isport Malti. Intant il-Kap Eżekuttiv tal-Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali Raymond Ellul qal kif din kienet l-ewwel darba li investiment bħal dan qed isir b'mod dirett fl-atleti Maltin.